X'inhi l-kidba kreattiva? Il-kidba kreattiva hija l-prattika tal-kidba bħala sena. Sena li tħaddan fiha elementi ta' invenzjoni u immaġinazzjoni u tista' sservi bosta għanijiet, mir-riflessjoni u l-espressjoni sal-komunikazzjoni u d-divertiment. F'din ir-rukna u f'rokniet oħra sussegwenti se nħarsu lejn il-kidba kreattiva, l-apprezzament tagħha u tekniki li jistgħu jgħinuk fiha. Il-proċess tal-kidba nistgħu naqsmuh f'erba' fażijiet distinti: it-tħejjija, il-kidba tal-ewwel abbozz, ir-reviżjoni u l-editjar u l-pubblikazzjoni. L-ewwel fażi, it-tħejjija. Qabel ma tibda tikteb, l-ewwel trid taqra ħafna u ssegwi x'inhu jiġri madwarek, kemm fid-dinja ġenerali kif ukoll fid-dinja tal-kidba u l-qari. La darba tagħżel is-suġġett u l-ġeneru tal-kidba tiegħek, pereżempju jekk hux poeżija jew novella, ikun imiss li tibda tirriċerka, tieħu n-noti u tagħmel pjan. Xi kittieba jippreferu li jiktbu b'dixxiplina billi jiktbu fl-istess ħin tal-ġurnata, filwaqt li kittieba oħrajn jażlu li jżommu ktejjeb żgħira n-noti u jħażżu skont l-aptit. Intu tikteb qis li tkun komda jew komdu billi tintasab fil-post favorit tiegħek u tuża l-għodot li joqogħdu l-aktar għal idejk. Hemm min jippreferi lapes, min pinna u min laptop. U ħadd ħliefek ma jista' jiddeċiedi li ma għażla hi l-aħjar. It-tieni fażi, il-kidba. It-tieni fażi hija l-aktar waħda ovvja, imma li qajla neħduha bis-serjetà li tixirqilha. Ħafna minna jeħlu fl-ewwel fażi billi joħolmu bil-karattri tagħhom u l-avventuri li se jgħadduhom minnhom mingħajr ma jiktbuhom tas-sew. Għalhekk huwa importanti li tibda tikteb, li tlaqqa l-pinna mal-karta, jew subajk mat-tastiera b'dixxiplina u b'determinazzjoni. Xi kittieba saħansitra jagħmlu tir li jridu jilħqu, pereżempju tir ta' 200 kelma kuljum. Importanti li tikteb ta' spiss u li żomm f'moħħok l-udjenza li qed tikteb għaliha. Tinsiex, il-kidba mhix sprint, imma mixja fit-tul. U għalhekk trid ħafna paċenzja qabel ma tibda tara t-titjib, kemm fil-kwalità ta' kidbitek, kif ukoll fil-kwantità ta' kliem li ttella. It-tielet fażi, ir-reviżjoni. F'din il-fażi nieqfu mill-kidba, nagħmlu pass lura u nevalwaw dak li nkunu ktibna. Hemm min jitfen il-kidba tiegħu f'kexxuna l ftit ta' żmien, sabiex meta jerġa' jdur leha javviċina b'mod aktar miftuħ. F'din il-fażi ma rridux niddejqu nfittxu l-għajnuna ta' qarrejja jew kittieba oħra, u għalhekk importanti li taqsam xogħolok u tieħu parir. Hemm min saħansitra jaqsam xogħlu waqt xi palk ħieles, dak li bl-Ingliż ngħidulu open mic. Fit-tielet fażi ma rridux nibżgħu milli niktbu mill-ġdid, naqtaw barra biċċiet twal milli nkunu ktibna, jew nerfgħu xi kidba darba l dejjem. Ir-raba' u l-aħħar fażi, il-pubblikazzjoni. Meta fl-aħħar ikollna verżjoni li nkunu kuntenti biha, nistgħu nikkonsidraw il-pubblikazzjoni, jiġifieri li naqsmuha mal-pubbliku. Dan jista' jsir b'diversi mezzi, minn pubblikazzjoni fi blog jew vlog fuq l-internet, jew b'mod stampat f'gazzetti, rivisti jew kodba. Hemm min jippubblika għal rasu u hemm min jaħdem ma' djar ta' pubblikazzjoni b'esperjenza usa fil-produzzjoni tal-kodba. U jekk il-manuskritt tiegħek ma jkunx aċċettat mill-ewwel, taqtax qalbek, dejjem tista' tejjeb fih. U fuq kollox, dejjem hemm ideat oħra jistennew x'inkitbu. Xi pariri tal-aħħar. Inti u tikteb żomm f'moħħok il-pjan u l-plott ġenerali u li l-karattri qis li ssir tafhom sew billi toħloq profil għalihom. Il-karattri jieħdu ħafna aktar ħajja permezz ta' dialogu u billi tfakkar lilek innifsek minn liema perspettiva qed tikteb. Tinsix tiddeskrivi, speċjalment il-lokalitajiet. Jekk se tiddeskrivi postijiet reali, tista' tagħmel location scouting u żżur dawk il-lokalitajiet għal aktar realiżmu. Fuq kollox, ikteb affarijiet li inti tieħu gost taqra, għax il-kidba fl-aħħar mill-aħħar imezz ieħor ta' divertiment. Il-kidba tajba.
Minbarra li huwa magħruf għal kitba tal-filosofija u drammi, Joe Frigieri hu magħruf ukoll għal għadd ġmielu ta' novelli u poeżiji. It-tim tagħna ltaqa' ma' Frigieri sabiex jiskopri aktar il-pinna ta' dan l-awtur versatili. Jiena bħal kull awtur dejjem għandi bżonn dik ix-xrara ta' ispirazzjoni li ma tkunx taf mnejn tiġi, tista' tkun miexi fit-triq, tista' tkun qed issuq, tista' tkun l-università jew waħdek fil-kamra. Insomma għandek bżonn dejjem dak il-bidu. U inti dejjem tintlaqat minn xi ħaġa li forsi lanqas tkun qed timmaġina dak il-ħin li tista' tikteb poeżija jew storja fuqha, imma hemm tkun. Allora tiġik din l-idea ma tkunx taf mnejn ġejja u inti jkollok 700 sena. Sakemm tiġri lura lejn id-dar jew tkun fejn tkun biex issib karta u pinna x'jien għadni nikteb bil-pinna, ħalli tfittex tniżżel u tikteb fuq il-karta l-affarijiet li jkunu għaddejjin, il-ħsibijiet li jkunu għaddejjin minn moħħok. Trid toħroġ dawk il-ħsibijiet minn ġo fik u tqiegħdhom fuq karta. U hekk il-bidu, dak hu l-bidu tal-proċess kreattiv. Issa jiena fejn tidħol il-poeżija sal-lum ktibt 3 kollezzjonijiet, 3 ġabrijiet ta' poeżija, intervalli, kadenzi u mit-ħajku. Il-poeżija hija sempliċi, il-poeżija li nikteb jien hija sempliċi, nuża kliem li jifhmu kulħadd u naturalment jiġi interpretat fuq livelli differenti skont il-qarrej, skont l-esperjenza tal-qarrej u kif joħodha ta' il-ħin. Però xbijatu ma dejjem hemm, ma nużax kliem tqil għax jiena nħoss li l-poeżija għandha tikkomunika ma' kulħadd. U nuża ħafna drabi f'din il-poeżija xbijat immaġni minn natura. Għax jiena natura norbota wkoll ma' dak li kellna u li llum m'għadux magħna. U ħafna drabi nikteb fuq hekk. In-natura hija xi ħaġa ta' min joża, ta' min japprezza u ta' min jieħu ħsiebha. Sfortunatament mhux dejjem nagħmlu hekk. U aħna nindunaw kemm importanti n-natura, kemm importanti l-ambjent naturali u anki kulturali, jiġifieri storiku li ngħixu fih meta nibdew nitilfuh, meta narawh jiġġarraf, jew jitmermer, jew jintilef. Għaliex inħossu li naqset xi ħaġa li kienet tagħna, li kważi kienet parti minna u għalhekk jiddispjaċina. U dan is-suġġett speċifiku għandi diversi poeżiji fosthom 2 li jafuhom sew l-istudenti u t-tfal tal-iskola. Waħda San Niklaw u l-oħra hija dil-poeżija li se naqra issa li jisimha Lajn fil-Misraħ. Niftakar għajn fil-misraħ li minna l-maġġieri jinżel fil-ħawt iċaqċaq u t-tfal wara l-iskola inniżlu ħalqhom magħha u meta jmorru t-tfal jinżdu l-asafar. Il-bieraħ mort il-misraħ u l-għajn sibta magħluqa u l-ħawt kien niexef qoxqox. La kien hemm tfal iwersqu biex jixorbu u la kien hemm asafar. Għalquha l-għajn fil-misraħ u ma nnixxiha li nixfet f'qalba, nixfet nixxiha f'qalbi. Mekk hemm ukoll l-allitterazzjoni ma nnixxiha li nixfet f'qalba, nixfet nixxiha f'qalbi. Għaliex il-poeżija naturalment għandha bżonn ukoll li min jiktibha ikun jaf x'inhuma l-figuri tad-diskors u jużhom kważi b'mod naturali. Fejn tidħol il-proża, naturalment l-istrateġija trid tkun differenti. Jiena sal-lum minn barra l-istejjer tar-Roni li kienu saru popolari ħafna mal-istudenti u mal-allima tagħhom, ktibt ukoll ħrejjef għal żmienna fl-istil tar-realiżmu maġiku, ktieb li ġie tradott maqlub għall-Ingliż, għall-Franċiż u għall-Ġermaniż. Imbagħad warajh 4 kotba li ppubblikawli l-Kite Group. Nismagħhom jgħidu il-Gżira l-Bajda, il-Fira tal-Foħħar u issa għadu kemm ħareġ Widnet il-Baħar u stejjer oħra. Dawn huma rakkonti, novelli, u allura inti tuża l-istrateġija tar-rakkont. U jiena nuża prinċipalment 2 tipi ta' strateġija. Jew nirrakkonta jien bħalli kieku naf dak kollu li ġara dwar il-karattru, l-ambjent, iċ-ċirkostanzi li l-karattru jew il-karattri sabu ruhom fihom.
Jon kella inħalli l-karatteri infushom jirrakkuntaw fl-ewwel persuna dak li għaddew minnu, dak li ġarbu, dak li għaddew minnu. Dawn ir-rakkonti wkoll huma rakkonti osra, ħafna qabluhom mal-ħrejjef jew mal-leġendi, imma fihom dejjem hemm laqta umoristika, hemm ukoll atmosfera kultant ta' misteru, joħolqu ambjenti u karatteri differenti, ċirkostanzi differenti, u dejjem jispiċċaw b'xi sorpriża. U dan jurik din is-sorpriża fl-aħħar torik li l-ħajja mhux dejjem tiżviluppa kif nixtiequha jew kif nistennew aħna li se tiżviluppa. Il-lingwa hija għodda b'saħħitha ta' persważjoni u dan fejn l-aħjar li narawh jekk mhux waqt id-diskorsi politiċi. Id-Dipartiment tal-Malti mexxa riċerka li permezz tagħha ġew analizzati t-taħdidiet ta' wħud mill-mexxejja ewlenin ta' pajjiżna minn perspettiva lingwistika. Wara li ddeċidejt li ħanamel it-teżi fuq id-diskorsi politiċi, naturalment kelli nagħżel perjodu u figura pubblika. Issa jien għażilt il-perjodu bejn l-1981 u l-1982 għaliex kien mument inqanqal fl-istorja politika ta' Malta, kellna partit politiku li kellu l-maġġoranza ta' voti imma l-minoranza ta' siġġijiet u viċe versa. Mbagħad wara kelli nagħżel il-figura pubblika sa dak iż-żmien kellna il-Mintoff u l-Edi Fennek-Adami. Peress li minħabba l-limiti tat-teżi ma stajtx nagħmilhom it-tnejn, għażilt il-Fennek-Adami. Pajjiżek qed isejjaħlek u jekk int Malti trid twieġeb, trid tqum bil-wieqfa u tajt hawn jien lesti nagħmel il-partit. Fit-teżi tiegħi rajt li Dr. Edi Fennek-Adami juża ħafna pereżempju l-forum ta' ripetizzjoni, il-botta u risposta mad-diskorsi ta' Mintoff. Pereżempju Mintoff ikun qal xi ħaġa f'diskors tal-ħadd li għadda u fid-diskors ta' Edi Fennek-Adami ta' dil-ġimgħa jirrispondih. Juża ħafna l-mistoqsija retorika wkoll biex jibda jqanqal fis-segwaċi tiegħu dawn il-mistoqsijiet li għandhom jistaqsu dwar il-kamp oppost. Juża wkoll it-teknika tal-istruzzjoni. Juża l-lingwa tiegħu, juża l-lingwaġġ tiegħu biex jagħti istruzzjoni lil Mintoff x'għandu jagħmel. Bħal pereżempju Mintoff għandu jgħid lill-poplu għaliex Malta m'għandix ekonomija soda kif jagħti il-gvern tiegħu. Mintoff għandu jgħid x'inhu jwieqed fil-programm elettorali tiegħu u jekk hemm bżonn jammetti li fil-qasam ekonomiku żbalja kif ammetta li jagħmel fil-qasam edukattiv. Din hija biċċa mill-meeting ta' 8 ta' Diċembru tal-1981 u hawnhekk qed naraw li Dr. Edi Fennek-Adami qed jagħti istruzzjoni qisu Mintoff ma jafx x'għandu jagħmel biex hu dejjem jidher naturalment superjuri għal kamp oppost. Waħda mill-konklużjonijiet ewlenin tat-teżi kienet li jeżistu żewġ tipi ta' oraturi, dawk li jissejħu kariżmi etiċi li jużaw id-diskors pubbliku għal benefiċċju tal-poplu u dawk li jużaw il-kariżma u r-retorika għal eżitu mhux daqshekk etiku, bħal pereżempju Adolf Hitler li juża il-kariżma tiegħu u r-retorika għal eżitu daqstant makabru. Waħda mill-karatteristiċi li għandu jkollu kull politikant hija l-mod ta' kif iħaddem il-lingwa. Xempju ta' dan huwa il-mod ta' kif kien jindirizza lin-nies il-Perit Mintoff. Kienu ftit in-nies li taw importanza lejn dan it-talent li kellu Mintoff u għalhekk ħassejt li kelli nimraħ aktar fuq dan is-suġġett kemm biex nitħarreġ aktar dwar l-istorja ta' Malta u anka biex napprezza aktar l-sin uniku ta' pajjiżna. Wara li qarbilt sew id-diskorsi tiegħu iddeċidejt li nagħżel is-sena 1961. 3 snin qabel ma Malta kisbet l-indipendenza mingħand l-Ingliżi.
U dal-gvern mhux tal-li Malta ma mixxiex il-qudiem, ma Malta għandha l-qagħad illum qed jibda jagħbad il-ġuq, qed jibda s-serq, qed jibdew il-bizzi kollha li jiġu mill-faqar, mhux mill-komuniżmu jiġu mill-faqar. Fil-femma tiegħi politikant huwa dak il-bniedem li jrid ibih l-ideoloġiji tiegħu u kif għamel dan Mintov meta s-segwaċi tiegħu tista' tgħid kienu jiġu minn kull sfera tas-soċjetà. Għamel dan billi kien juża l-Malti ta' triq, il-Malti li kienu jifmu n-nies. Eżempju, kien jaqbad il-ħrejjef ta' Eżopu, ħrejjef li kienu fuq fhom kulħadd u jdawwarhom skont ovvjament il-ħtiġa tiegħu, skont dak li jkun irid iwassal. Ovvjament issa meta nitkellmu fuq ħrafet nitkellmu storja fittizja li lan tagħha huwa li teduka. Għaldaqstant awtomatikament fis-subkonxju tal-popolin tas-segwaċi ta' Mintov ma kienx jibqa' sempliċiment il-politikant imma isiru wkoll l-edukatur tagħhom. Kemm hija importanti ħafna it-teknika ta' repetizzjoni. Mintov kien jaqbad kunċett jew xbija u jirreferi għaliha mhux f'kull meeting imma fil-maġġoranza tal-meetings tiegħu. Ovvjament, is-segwaċi tiegħu malli kienu jisimgħu xi tip ta' kunċett li diġà semgħu qabel huma ovvjament ħajfmuh aktar. Eżempju, nagħtu każ kien jaqbad il-figura ta' Żrinġ biex biha jirrappreżenta b'mod satiriku personaġġ politiku ieħor. Allura inti anke meta tibda tisma' l-meetings malli tibda tisma' il-kelma Żrinġ tibda tisma' lill-udjenza tiegħu jitqu u jgħidu. Hemmhekk tkun taf li l-ħsieb li jrid iwassal Mintov qiegħed jasal għand in-nies. Kemm kien iħobb juża l-ironija Mintov tista' tgħid f'kull meeting tiegħu. Għandek ġimgħa ta' nies quddiemek li jinsabu imwera dwar is-sitwazzjoni ta' pajjiżhom iżda għandek il-kelliem li qed tiniżlilhom tbissima fuq fomhom. Ovvjament aktar minn kellem huwa Salvatur u x'hekk kien il-laqam ta' Mintov. Allura n-nies kienu jħossuhom aktar komdi jisimgħu lil Mintov jitkellem. Issa meta qed nitkellmu fuq is-Salvatur ma nistgħux ma nsemmux kemm kienet importanti ir-reliġjon fil-ħajja tal-Maltin f'dak iż-żmien speċjalment. Għalhekk x'kien jagħmel Mintov? Kien jaqbad il-parabboli l-istejjel li kien jgħallem bihom Ġesu u jdawwarhom skont il-ħtieġa tiegħu. Eżempju nsemmu parabola li hija ferm famuża ta' naġa l-mitlufa. Għax kien jagħmel Mintov? Għallhom is-segwaċi ta' Mintov kienu jgħidulhom il-mitlufin. Allura kien qallhom Ġesu telaq merħla ta' naġġ biex imur għal waħda l-mitlufa taħsbu li kieku aħna l-mitlufin mhux se jiġi u jiġbor dawn in-nies kollha warajhom. U dik ovvjament imbagħad in-nies hemmhekk tibda tħossha komda tismagħhom u tibda tirrifletti fuq dak li qed jgħid. U aktar ma ndumu ma noħdu l-ħelsien aktar għar għalina u aktar jitħaq il-Gvern Ingliż. Il-Gvern Ingliż mimli bl-isperanza li l-interdetti l-iskomuniki se jkisser il-moviment tagħna u jkun Malta partit kbir biżżejjed li jaħtaf il-maġġoranza ħalli l-Gvern Ingliż jgħid hekk iridu il-Maltin. Fost l-elementi l-aktar persistenti fil-ħrejjef ma nistgħux ma nsemmux il-maġija. Hija l-maġija li ssaħħarna wara dawn l-istejjer ta' ġganti, nani u annimali jitkellmu. U ġeneralment hija l-maġija li twassal għal konklużjonijiet feliċi. Xita bil-qlil xabal kulħadd għax frar fawwar tal-bidwi għandna fid-dar. Fix-xahar ta' frar jinkixfu l-awar. Fix-xahar ta' frar iżra saqqi u baqqi. Isa kemm tafu qabżu l-koll. U hekk il-fqajjar għal kull mistoqsija tal-oħrajn araħ iħoll l-sienu għal tifħir u jtalla sa smawiet ix-xhur kollha. Meta ġie biex iqum talabhom xi ħaġa l-mara u t-tfal għax imsejknin bil-ġuħ. Jannar ħafidu minn dil tal-ħobs, tawlu u qallu meta trid xi ħaġa għajt ifresh, itlob li tixtieq qalbek u jiġik. Meta ma tridx aktar għajt arfa. Il-mindil jintena waħdu. Il-kelma Malġija oriġinarjament kienet tirreferi għal bniedem li jifforma parti mill-membru saċerdotali. Però ma' żmien il-kelma iktar kienet tirreferi għal
bniedem li kapaċi jagħmel joħloq xi avvenimenti, xi xeni atmosferi affaxxinanti, inspjegabbli wkoll għax ma tkunx taf eżatt xi jkun għaddej il-proċess u li l-bniedem kien iktar ikun kurjuż għaliha. Minn banda jekk inħarsu lej il-ħrafa hija rakkont orali li fih hemm l-iskop li qed toħloq aspett ditattiku, jiġifieri qed tipprova tgħaddi messaġġ ta' tagħlim. Issa jekk wieħed jaqbad il-maġija u jaqgħadha mal-ħrejjef tas-seħer, wieħed jara kemm hi importanti għaliex bl-element maġiku fil-ħrejjef nista' naraw li l-messaġġ se jintlaqa' faċilment, se żżid l-interess u se żżid ukoll l-ispettaklu. Bażikament il-maġija tinqasam bejn dak il-maġija tajba l-maġija l-ħażina. Ġifieri hemmhekk tiġa naraw l-oppost. Issa, apparti minn hekk nista' naraw li l-maġija tista' tidher ukoll f'bidla metamorfika, jiġifieri meta karattru qed ibiddel id-dera fiżika tiegħu biex jimmanipula lil karattri oħrajn. U hemm ukoll fejn il-maġija tgħin biex tbassar dak li jkun se jiġri. Bħala karattri fil-ħrejjef tas-seħer nistgħu naraw li bħala entitajiet il-protagonist u l-viljak li jagħmlu użu tajjeb mill-maġija, il-viljak li jimmanipula l-vittmi tiegħu u il-protagonista li permezz tal-għajnuna ta' karattri oħra li nistgħu nsejħulhom ajjutanti kapaċi iwettaq dak li jkun mixtieq. Fl-istess ħin fil-ħrejjef insibu wkoll karattri oħrajn, pereżempju ix-xieħaref li dan kapaċi jagħti l-erf kollu u l-passi kollha ta' xi jkun ġej għalih il-protagonist. Hemm ukoll annimali li dawn ikunu seħħithom bidla f'dera fiżika li eventwalment dawn kienu karatterizzati umani wkoll. Hemm ukoll l-għodot maġiċi li dawn jistgħu jkunu oġġetti bħal pereżempju ċurket li meta jħoss li hemm il-periklu fil-qrib se jiswiet, jew nkella prodotti kulinari bħal pereżempju ġewża, lewża u qasna li dawn eventwalment kif tkissirhom joħroġ il-bism mill-isbaħ. Marru xi 11:nofs u la nar u la riħa u laqqas ħaġa oħra. It-tfal tal-mistednin bdew jgħidu jew aħna rridu niklu, għandna l-ġuħ l-ikel fejnu. Hija għandu jkun tilef rasu għal missierhom, dana ġen. Xmun ħareġ il-mindil, qiegħdu fuq il-mejda u qal ifrex. Dan infirex u beda ġej mid-ġid. Meraq tal-fekluna tal-baħar, maqut għal-baqta, ros fil-forn, ħobs ta' smit, baqra bil-fenek ġewwa fiha. Il-mużika hija għodda b'saħħitha ħafna fit-tagħlim tal-lingwi. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Marianne Zammit, kittiba u kompożitriċi ta' kanzunetti edukattivi għat-tfal. Kont bajda ċkejkna, falqa sabiħa, faqqast, sirt dudu, kilt werqa sħiħa, imbagħad ġiet tifel, ħadni d-dar miegħu, ġova żett edni ġewwa l-ġnien tiegħu. Il-mużika għandha tikber mal-lingwa tista' tgħid, pereżempju trabi ma jitwildux jitkellmu, ma jitwildu kważi jkantaw. Il-lom tarafha l-bikja tagħhom. Jekk għandhomx il-ġuħ, għandhomx irridux tibdila. Jiġifieri nitwildu bih dak li aħna nkunu nafu nagħmlu ċertu ħsejjes, issa jekk nikkultivaw dak, nistgħu il-lingwa tgħin lill-mużika u l-mużika tgħin il-lingwa. Il-mużika tgħin ħafna fl-iżvilupp tal-lingwa hemm il-pols, hemm l-intonazzjoni, hemm id-dinamika jekk hux iżid fil-ħoss, dak li hu lawdu soft, dak li huwa bil-mod u maġġel. Għandek l-istess elementi bażiċi tal-mużika qegħdin fil-lingwa. Sirt farfett li nħobb nittajjar fuq il-fjuri kollha kulur, nola l-fuq niftaħ ġwien ħajja f'ġon.
Ġili tiltaqa' ma' esperjenza, per eżempju, jew tgħaddi minn esperjenza. Nagħtu każ darba kelli t-tifel tiegħi li kont ngħidlu storja kuljum. U dakinhar kien qalli ngħidli storja u għatlu kemm neħles daw il-platti jara u niġi. Ma l-estate of mort ħdej sibtu rieqet. Dik tant weġġatni lili illi ktibt is-song Mama ħallik mill-faċendi issa ngħinek, insomma rila ġifieri mbagħad insemmu l-jigsaw puzzles, insemmu ħafna affarijiet insomma li nilagħbu fil-verità flimkien. Dik waħda minnhom. Għandha ngħidlek eżempju ieħor, tifel ieħor, Leonard, dak kien Ivan. Mela Leonard qegħdin fuq il-bejt u qabad friskatur. U għoġbu l-ħoż beda sejjer dudum. U netlu bubum il-friskatur. U minna dik il-bicċa ideja zaħira, zviluppajt il-song namlu banda waqt li nejn. U hekk, banda bil-affarijiet tal-kċina, bil-borom u hekk. U vera tfal kienu jihdu pjaċir bija li tfal fl-iskejjel. Kem kont nilab b'dan il-ġugarell, nwaddab u nilqa dan il-ballun. Kem kont nilab b'dan il-ġugarell. Meta kont nallem il-year 2 u meta kont qed ir-rabbi tiegħi wkoll. It-temi li jiltaqgħu magħhom huma, pereżempju, iġġieldu tfal, mbagħad inti tagħmilhom ma niġġildux iżda nkunu ħbieb, il-ġugarelli tal-oħrajn nieħdu ħsieb. Nistudjaw ħafna u ngħinu l-xulxin, naqsmu dak li għandna flimkien għax toqgħod qis jekk ikunu ħbieb, jekk jitkellmu ma jgħidux ma' xulxin, jekk jaqsmu l-ġugarell, ma jkunx hemm ġlied. Iżda tfal pereżempju fil-li qed jiġġieldu, fil-li tkun ikkomponejtilhom dak il-ħin qabbiltilhom 4 versi. Tarhom jisom hekk il-burdata tagħhom tinbidel, u mbagħad jerġgħu ngħandawha miżik, u mbagħad inti tgħid dan iżviluppa f'song. Li niġġieled ma' tfal l-oħra, li nimbotta waqt il-logħob, li ngħidilhom li hu tagħhom, li nweġġagħhom iklim sod, dan ħażin. Dal-aħħar l-Aġenzija tal-Litterizmu ġobha taċċetta li toħroġhom animazzjonijiet vera sbieħ l-għanijiet tiegħi. Allura ir-recording ta' 3 sen ilu ma kienx daqshekk tajjeb. Mela allura mill-ġdid qed nagħmlu recordings mill-ġdid ta' dawk l-għanijiet li għażilna fosthom l-istaġuni u hekk. L-ewwel niftijem daqsxejn ma' direttriċi artistika tiegħi li hija Mariele. U niddiskuti ħafna magħha kif nixtiequ għadi meta jaraw tfal. Kemm hemm spunti li jistgħu joħorġu minnha biex ngħinu lill-edukatur mhux ġast isek għandek kanzunetta għal-gost tal-entertainment biss. Per eżempju, jekk għandek il-life cycle tal-farfet, jew nkella il-ħwejjeġ li nilbsu fix-xitwa, l-klima, x'ngħidu kemm hu bartu f'xi sħana. Niddiskutu naraw kemm nistgħu ndaħlu affarijiet mingħajr ma nitfgħu iżejjed didattika fiha, għax xorta titħallija daqsxejn ħafifa jekk xi ħaġa li tfal jieħdu gost biha. Ma mbagħad dik jekk inti tkun iddiskutejta tajjeb, tadatta l-mużika bl-effetti tagħha għal dawk l-idejat, plus li wara li jkollok il-mużika lesta, tikkollabora mal-animatur. Tkun tista' iktar tfhem wara f'din il-biċċa, din il-battuta nixtieq pereżempju titla' x-xemx jew dik il-battuta nixtieq. U hekk, insomma, tittaħdem mal-artisti ovvjament. Nara x-xita u nissemma rrif. Kemm hu bart, kemm hu bart, kemm hu bart illum. Kemm hu bart, kemm hu bart, kemm hu bart illum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.